Żmien il-Karnival magħna u diversi Maltin u turisti mistennija jaqsmu l-fliegu jerħula lejn il-gżira ta' Tletoliet. Għal sena oħra il-gżira Uċija se tkun destinazzjoni unika b'mod partikolari għaż-żgħażagħ biex jiċċelebraw il-5 tiem ta' Karnival ikkaratterizzati minn briju kostumi u karrijiet ta' kull għamla. U għal dan il-għan Għawdex ħejja ruħu sew, kif ġew ippjanati attivitajiet f'diversi lokalitajiet madwar il-gżira. Lilin mill-attivitajiet tal-familja kollha f'kull rokna ta' Għawdex se telaw ukoll diversi parties li mistennija ikunu fost l-attrazzjonijiet ewlenin għall-influss ta' Maltin u turisti li se jżuru din il-gżira. Mill-ħamis 8 ta' frar sa' tlieta 13 ta' frar l-irjieli f'Għawdex se jkunu jiddubqgħu salla tal-wien u mużika moderna u klassika fl-isfond. Dwar dan tkellimna ma' 3 persuni li se jkunu qed jorganizzaw parties differenti f'Għawdex. Id-DJ Kuroma minn G7 Events spjega li din is-sena se jiġu organizzati żewġ parties fl-Aurora u r-rispons għall-biljetti mill-ewwel kien tajjeb. Bħalissa iktar żmien li nkunu għaddejjin at full swing, kulħadd għaddej bil-preparamenti għall-event, kif qed tidru l-affarijiet tidher li għal sena oħra l-Karnival ta' Għawdex ħajkollu konkurrenza kbira, kemm mill-Awċin ovvjament imma anke mill-Maltin jinsema jitlajn ħafna nies għall-Karnival. Iva min-naħa tagħna għandna l-Aurora Weekender, il-ġimgħa jkollna G7 is-sibt ħajkun hemm District u jekk Alla jrid kulħadd jitlek qed jieħu pjaċir. Tal-istess fema kien organizzatur ieħor David li spjegalna kif għall-parti li qed jorganizza kien hemm rispons qawwi tant li l-biljetti nbiegħu kollha. Għall-event organizers indunajna li hemm ħafna rispons tajjeb għall-Karnival, it-tickets nbiegħu ġmielhom u kull sena n-nies dejjem ikunu jridu jitilgħu il-Karnival, jiġu avvenimenti li ma jkunux jridu jitilfu. U naħseb ukoll in-nies jirrealizzaw speċjalment iż-żgħażagħ is-sinifikat tiegħu wkoll apparti l-aspett kulturali tiegħu tipo. Il-pjaċir li tieħu. Aħna ħassejnija u looking forward ħafna għal dak il-weekend. Organizzatur ieħor għalli bħal snin ta' qabel jidher li l-Karnival ta' din is-sena f'Għawdex se jkun suċċess. Poċċi spjega li din is-sena se jiġu wkoll DJs internazzjonali li se jingħaqdu ma' DJs lokali biex jagħtu l-aħjar prestazzjoni. Bħalissa dejjem bil-preparazzjonijiet mal-Go-To Carnival Clubbing Weekender li ħajsir fl-ikbar clubbing complex ġewwa Għawdex li jismu La Grotta. Kif għattajjeb inti ġejn 3 DJs ta' fama internazzjonali, kif ukoll lista twila ta' DJs lokali. Il-weekend ħatibda l-ħamis u jispiċċa l-ħadd. Qed nistennew ukoll attendenza kbira, fil-fatt l-event tas-sibt li jismu Throwbacks Grotta by Day huwa kważi sold out. U nħeġġeġ in-nies jixtru t-tickets kemm jista' jkun malaj biex ovvjament ma jkunux disappuntati.